Wara sena u 6 xhur Norma Saliba tneħħiet mill-kariga tagħha ta' editur fil-PBS għalkemm se żżomm l-irwol tagħha bħala l-kap tal-aħbarijiet tax-xandir pubbliku u se tibqa' responsabbli mill-aħbarijiet imxandra fuq TVM. L-editur li fuqu ta' responsabilità legali se jkun iċ-Chief Operations Officer Charles Dalli. Skont sorsi mill-qalba tal-PBS kwotati fil-ġurnali Sunday Times jidher li ir-raġuni uffiċjali wara din il-manuvra kienet biex il-PBS jibda jimxi mar-rekwiżiti imniżla mill-European Broadcasting Union. Għalkemm ħaddiema li tkellmu ma' Net News qalulna li fl-aħħar jiem kien hemm gwerra sħiħa fil-kuraturi tal-PBS fejn kompla jiżdied l-intħil. Dan wassal biex diversi ħaddiema fih dan il-PBS mhumiex kuntenti bil-mod li qed jitmexxa l-istazzjon pubbliku. Bit-gergir kien sploda wara li Norma Saliba daħlet tmexxi in-newsroom. Intant meta mistoqsi dwar dawn il-manuvri, il-Ministru Carmelo Abela baqa' ma weġibx. It-taħwit intern fih dan il-PBS mhix ħaġa ġdida hekk kif fawissu li għadda it-Times irrapportat ukoll kif diversi ġurnalisti fih dan ix-xandir mhumiex qegħdin jitħallew jirrapportaw stejjer li jmorru kontra il-Gvern Laburista. Dan apparti manuvri oħrajn biex jiddaħlu nies jew jingħataw programmi lil persuni li apparentament jappoġġjaw lil Robert Abela b'saħħa. Dawn il-manuvri jkomplu jagħtu kredibilità lir-rapport li ħareġ is-sena l-oħra miċ-Ċentru Ewropew għall-Midja hekk kif din l-awtorità ikklassifikat lil PBS bħala midja ikkontrollata mill-Gvern.